Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little Jien Sister Teresa insellimlek un il-eka l-programm tagħna Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tkellimna. Insejħu fostna Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Ngħidu din it-talba flimkien li kienet tant tal-qalb il-Qaddisa li qegħdin nitkellmu fuqha. U Alla tiegħi jrid inqiegħed it-tama tiegħi fik biss. La darba inti tista' kollox ħajogħġbok tnissel f'ruħi din il-virtu li nixtieq. U sabiex nikseb din il-grazzja mill-ħniena bla istijak rrid intenni ta' sikwiet u Ġesu ta' qalb ħelwa umli għamel lil qalbi bħal dik tiegħek. Nkomplu eżis semmija nisimgħu lil din il-Qaddisa tkellimna u tallimna permezz tal-aħħar ħsibijiet profondi li hija tenniet 6 xhur qabel ma mietet minn April sa Settembru. Qed ittina tagħlim verament ta' siwija l-ħajjitna. Tajjeb ukoll nkunu nafu eżis semmija li din il-Qaddisa kitbet diversi poeżiji sbieħ ferm. U Pauline tgħidilna li kien 11 ta' Lulju meta Tereżina tenniet minn qalba stanza sħiħa mill-poeżija verament tal-qalba li kitbet dwar il-Madonna li semmieta Għaliex inħobbok daqshekk, Ommi Marija. Nisimgħu eżis semmija lil Tereżina tgħid din l-istanza. L-Iben ta' Alla ried li ommu tgħaddi minn dlam il-lejl buġieħ il-qalb. Ħaġa tajba mela li ssofri fuq din l-art, iva. Li tbagħti bl-imħabba u għena l-aktar safi. Dak kollu li tani Ġesu jista' jieħdu lura tajt. Ejdlu Marija li qatt m'għandu jagħti każ tiegħi. Jista' jistaħbili għax lesta noqgħod nistennieh sal-jum bladel li fih tintefa' il-fidi tiegħi. Kif spiċċat dawn il-versi Pauline tgħid. Staqsejta mela min tixtara aktar lil-ħallila, tinsewx li l-ħallila hawn qed tirreferi għall-Omna Marija. Weġbitni u żgur li qiegħda nara, inti m'intix qed tifhem. I tinsab ħielsa għal kollox tisraqnix jew le. Ħares lejn il-lemin u rajt li ma hemm ħadd li jagħti każ hawnhekk qed tgħid vers 5 ta' Salm 142. U komplit Tereżina tgħid Alla waħdu jista' jifhimni. Mbagħad kompli tgħid Pauline kien il-ħin tal-matutin. Bdiet tkellimni din oħti dwar kif kienet titlob qabel waqt il-ħin ta' skitta fil-għaxija fis-sajf. Meta bl-esperjenza tagħha nfisha femet x'inhu it-titjir tal-Ispirtu u kelmitni wkoll fuq grazzja li ta' din ix-xorta li kienet irċeviet fil-grotta ta' Santa Marija Maddalena f'Lulju 1889. Issa l-grotta ta' Santa Marija Maddalena din li qed titkellem fuqha dan kien wieħed mill-eremitaġġi li kien hemm fil-ġonna tal-Monasteru tal-Iżjef fejn soru fil-ħin liberu tagħha seta' tmur u tintaqa' mal-mulej anki f'dawn l-eremitaġġi. Tajt hemmhekk jien lajt grazzja li ġibit li magħha ħafna jiem ta' kwiet.
Tkompli Terezin tajt, kien palli kieku xi velu li nxteħet għalija fuq il-ħwejjeġ kollha ta' dil-art. Kont moħbija għal kollox taħt il-velu tal-Verġin imbirka. U f'dak iż-żmien kelli l-uffiċċju li nieħu ħsieb tar-refitorju. Refitorju huwa intom issejħulu l-kamra tal-ikel, aħna soljitu patrijiet, il-kamra tagħna fejn iklu insejħula ir-refitorju. Tajt Terezin u niftakarni nagħmel il-ħwejjeġ meħtieġa. Qisli ma kontx qiegħda nagħmilhom jien, imma qisu xi ħadd kien sellif li ġisem ieħor. U bqajt f'din il-qagħda għal ġimgħa sħiħa. Kont qiegħda nitħaddet magħha tajt Pauline. Fuq il-manuskritt ta' ħajjita u fuq il-ġid li sata jagħmel lill-erwieħ meta qalt li iżda oħt, kemm għad jaraw tajjeb li kollox jiġi mingħand Alla u li xi glorja li jista' jkolli minn din il-kidba mhix ħlief don li Alla rid jagħti minn rajh u li xejn mu tiegħi. Dan attaraħ. Int u kulħadd b'mod l-aktar ċar. Tkompli Pauline tgħidilna, kelmitni wkoll dwar ix-xirka tal-qaddisin u fissrit li kif il-ġid ta' kull wieħed ikun il-ġid tal-oħrajn kollha. U s-suktat, hekk kif l-om titkabbar bulieda, hekk ukoll aħna niftaħru b'xulxin bla ma jkollna l-inqas nikta ta' għejra. Kemmi tajba lilna din u x'eżis semmija sa nerġa' ngħidha ta' aħna għandna niftaħru b'xulxin bla ma jkollna l-inqas nikta ta' għejra. Imbagħad komplit kemm għext ftit il-ħajja li dejjem darit li qasira. Il-jiem ta' tfuliti qishom xi ħaġa tal-bieraħ. Tissokta tgħid din il-qaddisa. Jista' jkun hemm xi wħud li jaħsbu li propju għax jien ma dnibx. Jien għalhekk għandi fiduċja hekk kbira fil-mulej. Ejdilhom fis-sewwa kollu oħt li wkoll kieku wettaq tidnubiet kollha li jistgħu jaħsbu fihom. Jien xorta waħda kien ikolli l-istess fiduċja u kont inħoss li dan il-ħażen ta' kull xorta kien ikun bħal qatra mitfuha forn ta' nar l-aktar qawwi. Dan in-nar l-aktar qawwi ma jfissirx ħlief għal Terezin li mħabba qawwija ta' Alla li lesta terġa' tilqa' lura fi ħdana lil dawk li jerġgħu iduru lejh. Mbagħad kompli Terezin, ejdilhom bl-istorja tal-midimba li wara li konvertiet mietet bl-imħabba. L-erwieħ ma jifhmu sewwa dan l-eżempju li jolqtok ta' dak li qiegħda nfittex li ngħid dana kollu. Dawn il-ħwejjeġ ma jistgħux jitfissru bil-kliem. L-istorja tal-midimba li qed tirriferi għaliha Terezin semmija hija din. Kien hemm wieħed mill-irħib tad-deżert. Ikkonverta lil waħda mara li kienet midimba pubblika u li l-ħajja ħażina tagħha kienet ta' skandlu għall-inħawi kollha. Imqanqla mill-grazzja dik li msejkna midimba marret fid-deżert wara l-qaddis sabiex hemm tagħmel penitenza ħarxa. Iżda fl-ewwel lejla tal-vjaġġ saħansitra qabel ma laħqet waslet fil-post imwerrab, ir-rabtiet tagħha ma' din l-art tqaċtu bil-qawwa bis-saħħa tal-imħabba kollha soba tagħha. U f'dak il-waqt stess, il-bniedem qaddis ra li r-ruħa merfuha mill-anġli u mtella sa fih dan Alla. Dan huwa eżempju mill-aqwa ta' dak li rrid nifhem bla ma nista' nfisser sewwa tgħidilna Terezina. Pauline mbagħad kompli tgħidilna din Terezin fil-għaxija qalet din l-istanza li ġejja bi ħlewwa kbira. Jiemi huma maduda se nitlaq minn din l-art, se nagħtik l-aħħar tislima bla tama li nerġa' lura. Hekk int li ħabbejtni Anġlu kustodju żbejjaħ tiegħi,
ħalli tinżel fuq ħarstek ħelwa kollha mħabba u meta tara li waqgħu il-weraq tal-ħarifa jekk inti tassew ħabbejtni, itlob int lill-Alla lija. Imbagħad komplet, f'qalbi hemm paċi kbira. Id-dajsa żgħira tiegħi mixja mill-ġdid. Naf li mhux se nerġa' lura, iżda jiena lesta li nibqa' marida għal ħafna xhur sakemm Alla jkun irid dan. Imma intom qegħdin tindunaw bħali eżis semmija li din il-qaddisa f'kull programm qed turina kemm kienet marbuta mar-rieda tal-Alla. Spiċċat qalet sakemm Alla jkun irid dan. Nippruvaw eżis semmija ekku. Nakwistaw din il-virtu tant qaddisa nintrabtu mar-rieda ta' Alla. Ettila tgħid Polin kemm ħabbek Alla. X'taħseb int dwar din il-predilezzjoni? Wiġbitni. Naħseb li l-Ispirtu ta' Alla jonfoħ fejn irid oħt. Kien 12 ta' Lulju, tgħid Polin, meta oħti Teris qaltli li darba kellha tissielet sewwa ma' lampa li ridet ħejja l-familja ta' Badra Gonzaga li kienet waslet għall-arrieda biex tgħaddi l-lejl fil-bini ta' fuq barra tal-monasteru. U l-ġlieda ġewwinija kienet hekk qawwija biħsibijiet hekk fini kontra l-awtorità illi sabiex ma ċċedix għal dawn ħsibijiet kellha titlob bil-ħniena l-għajnuna ta' Alla. Fl-istess ħin intefed bruħa u ġisimha ħalli twettaq sewwa dak li ntalab minna. Kien waqt il-ħin ta' skiet ta' filgħaxija meta hi kellha l-uffiċċju ta' Purtinara kienet daħlet flok xi sister oħra. U hawn se tkompli tgħidilna Teris. Sabiex nirbaħ lili nnifsi bdejt nistħajjilni qiegħda nħejji il-lampa għall-Verġin Imbirka u għall-Bambin Ġesu. Għalhekk għamilt kollox b'kura li lanqas titwemmen. Hekk li ma ħallejt ebda traba żgħira u bil-mod il-mod ħassejtni mimlija kalma kbira u ħlewwa kollha għaxqa. Daqew għal-matutin, iżda jien ma stajtx immur il-kor mill-ewwel. Dana kollu ħassejt li kelli kwieta kbir f'ruħi u li kont irċevejt grazzja kbira illi kieku xi soru ġietu qalt li ngħidu aħna li kont għamilt xi żball dwar il-lampa hekk li kelli nħejji oħra, kont naqbad u nibdilha bil-ferħ. U minn dak il-jum tajta li qatt ma kelli noqgħod nara jekk il-ħwejjeġ li ordnaw li nagħmel jidhrux ta' siwi jew le. U fi 13 ta' Lulju Terezin tgħid. Qiegħda nara li se jkolli noqgħod għassa l-frott meta nkun is-sema ta'. Imma intom ma tkomx toqtlu la safar, inkella n-nies ma jagħmlux karità magħkom. U waqt li dawret idejha bil-ħlewwa lejn Santa tal-Bambin Ġesu s-Suktat. Iva, Alla jkollu jwettaq ir-rieda tiegħi fis-sema. Għax jien qatt ma wettaqt din ir-rieda tiegħi hawn fuq l-art. Qedtilha, tgħid Polin, qatt ħares lejna mis-sema hux, weġbitni le. Inħares lejkom qatt ninżel hawn ħdejkom.
Pauline tkompli tajdinna li din uħta matul il-lejl ikkomponiet dawn il-versi għal waqt it-qarbina, simgħu eżis semmija xi ġmiel ta' versi ikkomponiet biex tħejja tqarbin. Int li taf iċ-ċokon kbir tiegħi, ma tarajix bi kbira Ġesu li titbaxxa saħdejja. Ejja f'qalbi u ostja bajda li tħobb. Ejja f'qalbi għax hija mxen għalik. O kemm nixtieq li t-tjieba tiegħek tħallini immut bl-imħabba wara din il-grazzja. Ġiri il-grazzja li se tkun tirċivi ġo fija lil Ġesu Ewkaristija. Tkompli tgħid, Ġesu, isma' l-għajta ħelwa tiegħi, ejja biex tidħol ġewwa qalbi. U dwar dawn il-versi stqarriet li tajt Pauline, ikkomponejthom oħt b'ħeffa kbira, ħaġa tal-għaġeb. Ħsibt li ma baqalix aktar ħila nikteb versi, għax din kienet vera marida sew, hawnhekk aħna qegħdin f'Lulju, f'Settembru din mietet ħallit din l-art fit-30 ta' Settembru. Iżjed tard, din Terezin qalet lil Pauline, jien ma ngħidx ta' jekk hija ħaġa qiebsa li tgħix fil-Karmelu hija ħaġa ħelwa li tmut fih, imma ngħid. Jekk hija ħaġa ħelwa li tgħix fil-Karmelu, hija saħansitra oħla li tmut fih. U l-għada tgħid Pauline ġie jara t-tabib u saba ftit aħjar mis-soltu. Imbagħad waqt li żammet bidejha il-ġenb li kien juġaħħa ħafna qalet, iva ta' iva, dan illum huwa ħafna aħjar mis-soltu. Kont qiegħda bil-qiegħda ma' ġenba tgħidilna Pauline. Derli li kienet imdejqa minn ġewwa minkejja l-burdata ferrieħa li soltu kienet turi wettilha. Huwa l-wiċċna u li toqgħod turi li inti ferħana u tajt dawn il-ħwejjeġ ta' għena u xek. Weġbitni. Jien qatt ma jkolli pretenzjoni ta' xejn fl-imġiba tiegħi għod. F'xi mument minnhom tgħid Pauline, offrejniela xi ftit imbit, dan kien xorta ta' imbit li jagħti s-saħħa. Qaltilna, ma rridx aktar l-imbit ta' din id-dinja. Irrid nixrob biss l-imbit ġdid fis-salta ta' missieri. Jiġifieri din ma riditx saħħa hawnhekk, speċi huma qed jagħmlu mill-aħjar li jistgħu biex tieħu s-saħħa, però irrid tibqa' kif inhi qaltilhom tibżawx. Hemmhekk meta joħodni hemmhekk sa nerġa' jkolli saħħti mill-ġdid. Issejjew nisimgħu x'se tirrakkuntanna din il-qaddisa tissemmija. Tajt. Meta Suor Genoveffa, din Suor Genoveffa, hija dejjem oħt il-qaddisa Ċelin Martin, li daħlet fil-Karmelu Terezjan tal-Iżjedin fl-1894, wara li kienet baqgħet tieħu ħsieb missieru. Issa din meta daħlet kienet novizza tal-qaddisa ta' oħta. Tinsew Ċelin kienet ftit ikbar minna fl-età, kienu dejjem ħbieb spiritwali bħala ħbieb li kienu jiftħu qalbhom ma' xulxin dejjem dwar Alla. Issa meta daħlet din Ċelin kienet novizza ta' oħta u fl-aħħar xhur kienet anke l-infermiera tagħha. Wara l-mewt tal-qaddisa, din Ċelin għenet ħafna biex jixteret il-messaġġ ta' talima. Allura Terezin tgħid Ċelin kienet tiġi tarani. U f'nofsija biss
ma kontx nilħaq ngħidilha dak kollu li kont inkun nixtieq ngħidilha. Imbagħad matul il-ġimgħa, kull meta kien jiġi xi ħsieb jew kont inħossni imnikta li nsejt ngħidilha xi ħaġa, kont nitlob lill-Alla li jara li ji tkun tafu tifhem dak li kont inkun qiegħda naħseb fuqu. U ħaġa tal-għaġeb. Fiż-żjara ta' wara kienet tkellimni propju fuq dik il-ħaġa li jien kont inkun tlabt lill-Alla li jfarraġa biha. Tkompli Therese. Fil-bidu meta oħti Ċelin kienet qiegħda ssofri tas-sew u jien ma stajtx infarraġa b'ebda mod, kont nitlaq miż-żjara b'qalbi tqila. Iżda malajr fimt li ma kontx jien li stajt infarraġ lil xi ħadd. Imbagħad ma kontx nibqa' mħawda aktar meta kont nara titlaq minn ħdejja imnik tal-aħħar għax kont nitlob lill-Alla li jidħol hu biex jagħmel tajjeb għad-djufija tiegħi. U kont inħoss li kien jismani u dan kont narah fiż-żjara ta' wara. Minn dak iż-żmien, kull meta kont inġib xi nkwiet lil xi ħadd bla ma kont irrid nagħmel dan, bdejt nitlob lill-Alla li jagħmel tajjeb għal kollox hu. U ma kontx nibqa' ninkwieta aktar fuq dak li jkun ġara. Imbagħad daret lej Polin u qaltilha: nitolbok tagħmel qatt ta' mħabba lill-Alla u invokazzjoni lill-qaddisin kollha. Għax huma kollha qraba żgħar tiegħi joħtem fuq. U komplet tgħidilha wkoll: irridhom jixtru oħt 3 pagani żgħar. X'kienu daw it-3 pagani żgħar? Għax skont l-użanza ta' offerta ta' flus kienu jinxtraw trabi għal Magħmudija fl-artijiet tal-missjoni. U din ridet 2 trabi żubbien żgħar bl-isem ta' Marie Louise Martin għal-missiera, Marie Teofan dan kien l-isem tal-missjonarju li kienet ġiet mogħtija biex tieħu ħsieb titlob għalih, u ridet tifla ċkejkna bejniethom bl-isem ta' Marie Cecile għall-oħta Ċelin nistħajjilha. Wara ftit is-suktat, oħt u oħra wkoll semmija Marie Therese ċkejkna ridet issemmija għaliha. Therese ridet dan minn flok il-flus li kienu setgħu jintefqu għall-fjuri wara mewta. Flok fjuri, ix-xewqa tagħha kienet li ssir din l-opra fil-missjoni. Polin tgħidilna kelmitni ftit mill-ġdid din uħti dwar ix-xirka tal-qaddisin. Qalt li oħt mal-verġini qatt inkunu verġini, mad-dutturi dutturi, mal-martri martri, għax il-qaddisin kifet li kollha huma rabatna. Iżda dawk li nkunu mxew mit-triq ta' tfulija spiritwali jibqgħu dejjem iżommu fihom is-seħer ta' tfulija. U s-siktat tfisser dawn il-ħsibijiet fit-tul. Imbagħad qalet: minn mindu kont għadni żgħira, Alla tani li nħoss li għad immut feta żgħira. U waqt li ħarset lejja bil-ħlewwa tgħid Polin qaltli: tassew oħt li inti għandek wiċċ kollu tiegħek u terġa' dejjem ma tikollok dan il-wiċċ allura hemm fuq żgur li qed narfek. U spiċċat issemmija billi qalet:
Alla dejjem għamel li jiena nixtieq dak li hu irrid jagħtini. Dejjem kuntenta bla li jipprovdilna l-mulej. U din is-sentenza hija verament eżis semmija ta' min jinnota u jifhimha sew. Ħanerġa' nirrepetiha. Alla dejjem għamel li jien nixtieq dak li hu rrid jagħtini. Jiġifieri din il-qaddisa qatt ma kienet tirribella fil-ħajja tagħha għal dak li jiġrila anki jekk ma jkunx joġobha, kienet dejjem tfassal f'moħħha li dik il-ġrajja anki jekk tkun qarsa dik qed itili Alla. Allura kienet tagħmel lilha nfisha persuna ferħana propju għax qed tagħmel ir-rieda t'Alla. U allura nerġa' ngħidilkom, eżis semmija, nippruvaw nagħmlu tagħna din l-attitudni ta' din il-qaddisa, nagħmlu dejjem ir-rieda ta' Alla u naraw x'riżultat ta' ferħ, paċi u tranquillità nakkwistaw. Nifqgħu illum insellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel, I will pray by candlelight.